Il-Partit Nazzjonalista tilef l-ilment li jagħmel quddiem l-awtorità tax-xandir b'rabta mal-messaġġ tal-Prim Ministru fl-okkażjoni tal-bidu ta' sena ġdida. Permezz tad-deputat Francis Zamidi Mek fl-ilment tiegħu il-Partit Nazzjonalista ipprotesta kemm minħabba l-istil u anke l-kontenut tal-messaġġ. Iżda f'deċiżjoni komunikata mill-awtorità tax-xandir intqal li l-awtorità tifhem li x-xandir pubbliku għandu l-obbligu li jxandar messaġġ mill-Prim Ministru tal-ġurnata. Żiedet tgħid li huwa rikonoxxut li fil-messaġġ tal-Prim Ministru tal-ewwel tas-sena dan jagħti ħarsa lejn il-ħidma tal-Gvern fis-sena li tkun għadha kif spiċċat u ħarsa l qudiem lejn sena ġdida. Din hija wkoll xejra li wieħed isib f'messaġġi lin-nazzjon minn mexxejja ta' pajjiżi oħra Ewropej intqal fid-deċiżjoni tal-awtorità. Bl-istess awtorità tgħid li l-format u l-istil tal-produzzjoni ma jaqax fil-mansjoni tagħha u għalhekk ma kienx il-każ li tippronunzja dwar dan l-aspett. Fid-dawl li l-awtorità ma laqgħetx it-talba tal-Partit Nazzjonalista dan ma jingħatax ir-rimedju li talab. L-awtorità nnutat ukoll kif il-Partit Nazzjonalista kien diġà tilef ilmenti simili fil-passat filwaqt li ħadet l-impenn li tippubblika linji gwida aġġornati li jkunu jkopru l-messaġġ tal-Prim Ministru kif jeżistu għal xandiriet ministerjali.